l-aħħar ħid ta' Dragonar Championship, għandha biex 140 metru għandna 11 il-żiemel li qed jieħdu sehem, ikonna bidu veloċi għall-żwiemel Countess Line u anki Matt Hatter wara dawn mbagħad insibu wkoll lill-żwiemel oħra fejn insibu l-Super Spot u l-Lustig Danġu li qed fir-raba' post. Aktar lura mbagħad jiġri l-Lendl Davros segwit ukoll mill-Lovely Matt ma' Ġodja għandu l-Lekku Ultra. Aktar lura minnhom mbagħad ikun jibqa' l-Pass l-oħra fejn insibu l-debutant Play on Me. L-unika debutant din is-Sinġija wara għandu wkoll il-favorit Sinjassi li ma naħdu ġewwa tiegħu mbagħad Sinjassi għandu propju lill-Lema Xorfil waqt li fl-aħħar pożizzjoni insibu wkoll il-Magnific Asta. Dik li għasmant jkun il-żiemel Lens ta' Froxxa attakkat propju mill-Lovely Map li b'dan il-moment mor fl-ewwel żewġ pożizzjonijiet Lens ta' Froxxa suffiċjenti huwa l-Lovely Map missieħ il-fowl b'Adattino b'dan il-moment jippreżenta xi kulmanta u jkun il-żiemel Lovely Map li issa qed jiġri fl-ewwel pożizzjoni Lens ta' Froxxa fit-tieni post ma segwit imbagħad mill-eqreb żiemel illi huwa propju żiemel Hatter missieħ minn Cavalieri. Għandna wara tiegħu għandu Play on Me debutant missieħ minn Giulio Farru ġabel waqt il-ħames post il-favorit Sinjassi minn Clint Bastarlotta li ġew minnu għandu l-Super Spot minn Andrew Farru ġabel jiġri wkoll il-żiemel Lustig Danġu minn Rodney Grant. Finalment imbagħad insibu l-Lema Xorfil minn Mark Bissell ma nafx ġew għandu l-Lekku Ultra minn Charles Lipton. Aktar lura jiġri l-żiemel Magnificat minn Eric Benzina jisib matluq mill-grupp prinċipali u għandi kellna wkoll jipparteċipa żiemel Count of Life missieħ minn Mike Nelson billi irtira mid-Tigrija. Bidura l-aħħar 1100 metru fejn insibu propju l-żiemel li huwa l-Lovely Map fil-Mant segwit propju minn Play on Me li qed jiġri fit-tieni pożizzjoni. Wara dawn mbagħad Lenda Froxx u Sinjassi li issa fil-raba' pożizzjoni jikkwalifikaw għall-semifinali tal-kampjonat Dragonar biex għalhekk minn din il-ħin se jkunu l-20 semifinalist propju ta' dan il-kampjonat. Instant dejjem il-żiemel Lovely Map jibqa' jkun fl-ewwel pożizzjoni kull vantaġġ minn Play on Me wara dawn mbagħad dejjem il-żiemel Lenda Froxx fit-tielet pożizzjoni Sinjassi fir-raba' post segwit ukoll minn Lustig Danġu wara mbagħad Lekku Ultra jkun iż-żiemel li se jmur fis-sissa pożizzjoni kollha għandu ċerti se jkunu il-ħamsa li jkwalifikaw propju minn din l-aħħar ħin fejn iż-żiemel Play on Me għandu tistaqs mill-Lovely Map wara dawn mbagħad insibu dejjem l-Lenda Froxx u Sinjassi dejjem lesta l-attakk segwit ukoll minn żiemel Lustig Danġu li se laħaq fil-ħames pożizzjoni għandu tistaqs ukoll il-żiemel Lekku Ultra. Dik li għasman Play on Me laħaq mal-żiemel Lovely Map wara mbagħad insibu Sinjassi li qed jiġri fit-tieni pożizzjoni segwit ukoll minn Lenda Froxx wara mbagħad javvanza Lustig Danġu wkoll jagħmel Lekku Ultra. Id-dir finali kollox hawn inċella ninti joħroġ rebbieħ fejn huwa l-żiemel Play on Me debutant li f'dan il-mument jieħu l-kmand Sinjassi jipprova jagħmel reazzjoni wkoll jipprova jagħmel Lekku Ultra ma naħla barra però l-idea se jkun il-żiemel Play on Me fid-debut tiegħu Malta illi jirbaħ din tiġrija wara il-żiemel Play on Me li jirbaħ fil-tieni pożizzjoni spiċċa Lekku Ultra fit-tielet post il-żiemel Lustig Danġu segwiti minn Sinjassi u Lenda Froxx. Transport konfermata l-raba' ħin ta' Dragonar